Il-Parlament approva l-ħatra tat-tabib George Vella biex ikun l-10 President tar-Repubblika ta' Malta. Il-membri kollha tal-Gvern u tal-Oppożizzjoni għajr iż-żewġ deputati tal-Partit Demokratiku ivvutaw favur in-nomina waqt seduta parlamentari li matula ġiet diskussa in-nomina tat-tabib Vella. Il-mozzjoni tresqet mill-Prim Ministru Joseph Muscat u kienet issekondata mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Fid-diskors tiegħu Dr. Muscat qal li t-tabib Vella għandu l-kwalitajiet kollha biex jokkupa din il-kariga. Dr. Muscat sejjaħlu bħala bniedem integru u persuna li dejjem kien għas-servizz tan-nies u bniedem b'esperjenza twila fix-xena internazzjonali. Fil-Parlament, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li ma kienet faċli xejn għalih biex jikkonvinċi li t-tabib Vella jaċċetta din il-kariga u żvela li qabel ma aċċetta, it-tabib Vella analizza u skrutinizza kull punt u virgola tal-irwol ġdid tiegħu bħalma kien jagħmel dejjem. Kienet deċiżjoni li wasal għalija li aċċetta din in-nomina illi hija xhieda tal-punti kollha li semmejt qabel. Illi mhux persuna li jagħmel għal poter, mhux persuna li jagħmel għal ċerimonji u ċerimonjali, imma fl-istess ħin imbagħad huwa persuna tal-Istat. Persuna li ħajsimbolizza l-Istat Malti, id-demokrazija Maltija fl-aqwa tagħha. Aktar qabel id-deputati approvaw mozzjoni tal-Prim Ministru Muscat li għarfet il-ħidma li wetqet il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preca. Dr. Muscat iddeskrivija bħala President li tat leħen lil dawk li forsi sa ftit ilu kienu jħossuhom li ħadd ma jista' jismagħhom, partikolarment it-tfal. Tat leħen illi dawk lil dawk li ftit li xejn kellhom leħen. Mhux qed nitkellem biss dwar l-emarġinati u persuni li qegħdin fit-tarf jew jħossuhom li qegħdin fit-tarf tas-soċjetà tagħna, bħal persuni li jkunu għaddejjin minn problemi psikoloġiċi jew psikosoċjali. Ma nirreferi wkoll lejn id-difiża li għamlet ta' minoranzi bħal huma l-immigranti. Intant il-ħamis filgħodu l-istazzjonijiet 1 se jxandru b'mod dirett il-ġurament tal-ħatra tal-President il-ġdid tar-Repubblika. Ix-xandira tibda fit-8:15 ta' filgħodu bi programm speċjali li matulu tixxandar b'mod dirett iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan li għaliha se jattendu wkoll mexxejja tal-komunitajiet interreliġjużi. Wara se segwi il-mixja li jagħmel il-President elett flimkien ma' martu mill-Konkatedral ta' San Ġwan għal Palazz tal-Gran Mastru, fejn fis-sala tal-Gran Kunsill issir iċ-ċerimonja tal-ħatra tiegħu bħala l-10 kap ta' Stat tar-Repubblika ta' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.